F'pass ieħor importanti lejn futur aktar nadif u sostenibbli l-Gvern nieda mill-ġdid skema nazzjonali biex jinkoraġixxi l-użu ta' sorsi rinnovabbli tal-enerġija b'enfasi fuq proġetti fuq skala kummerċjali u industrijali. L-iskema l-ġdida permezz ta' sejħa l-offerti se toffri kapaċità ta' aktar minn 40 megawatt għall-impjanti ta' enerġija rinnovabbli b'kuntratti ta' 20 sena u ħlas premium għal kull kilowatt. Dan isegwi sena rekord fejn ġew iffirmati kuntratti għal 30 megawatt ta' sistemi fotovoltaiċi li se jiġu installati fi żmien qrib. Għall-ewwel darba l-Gvern se jippermetti li offerti b'kapaċità ta' 40 u 200 kilowatt jistgħu jinkludu diversi installazzjonijiet iżgħar f'offerta waħda. Dan il-mekkaniżmu se jippermetti sistemi solari fuq soqfa differenti li qabel kienu esklużi biex jikkwalifikaw taħt l-istess sejħa. Din is-sena ġew reveduti wkoll ir-regolamenti biex bdiewa reġistrati jkunu jistgħu jinstallaw pannelli fuq is-serer tagħhom filwaqt li jitħares il-prodott agrikolu. L-iskema hija maqsuma fi tliet kategoriji: kategorija wieħed għal bejn 40 kilowatt u 200 kilowatt, kategorija 2 għal bejn 200 kilowatt u megawatt wieħed u kategorija 3 għal proġetti tal fuq minn megawatt wieħed. Proġetti inqas minn megawatt wieħed għandhom żmien sentejn biex jitlestew, filwaqt li dawk akbar se jkollhom 3 snin biex jitwettqu mingħajr telf finanzjarju matul dan il-perjodu. L-Inġinier Marġon Abela, kap eżekuttiv tar-regolatur għall-enerġija u l-ilma, qal li l-iskema tiżgura li Malta tibqa' fuq quddiem fil-qasam tal-enerġija nadifa. Min-naħa tagħha l-Ministru responsabbli Mirjam Dalli ddeskrivit l-iskema bħala investiment dirett fis-sigurtà enerġetika u fl-ambjent ta' pajjiżna. Nemmen li l-enerġija rinnovabbli tgħinna ħafna f'dak ir-rigward. Fil-fatt għalhekk li għamilna sforzi kbar u llum il-ġurnata nistgħu ngħidu li għandna 252 megawatts ta' enerġija rinnovabbli, qegħdin inlaħqu l-15% meta sa ftit snin ilu konna naħsbu li fis-sena 2030 ikonna jisu 11.5% u dak il-persentaġġ irridu nżidu aktar. U nridu nżidu aktar bi skemi ta' dan it-tip.